16 ta' Settembru San Kornelju u San Ċiprianu. San Kornelju kien papa u martri, ħal martirju għal ħabta tas-sena 253. San Ċiprianu kien isqof ukoll ħal martirju, għex bejn snin 210 u 258. Tarif dwar San Kornelju. Minħabba l-persekuzzjoni ħarxa li l-Imperatur Deċju kien qed jagħmel kontra l-insara, meta l-Papa Fabjanu nqatel f'Jannar tas-sena 250, l-insara ma setgħux jażlu s-suċċessur tiegħu. Kien meta Deċju wara minn Ruma biex joħodha kontra ir-rivali tiegħu u l-persekuzzjoni ittaffiet li San Kornelju, assis tal-kleru ta' Ruma, kien elett Papa f'Marzu tas-sena 251. Fi żmien il-persekuzzjoni numru ta' insara kienu ċaħdu il-fidi biex ma jitilfux ħajjithom. Meta l-persekuzzjoni waqfet, dawn insara apostati xtaqu jerġgħu jidħlu fil-Knisja. Iżda xi wħud fil-Knisja ta' Ruma immexxijin minn Novazzjanu, assis li sar antipapa, derilhom li ma kellhomx iħalluhom. Kornelju ma qabilx, sostna li l-ħnina ta' Alla m'għandix limiti u bl-għajnuna ta' Ċiprianu seta' jsaħħaħ l-awtorità tiegħu. Fis-sena 253 Gallu li kien sar imperatur wara Deċju fetaħ persekuzzjoni oħra kontra l-insara u l-Papa kien l-ewwel wieħed arrestat u eżiljat f'Civetta Vecchia fejn miet f'Ġunju tal-istess sena. L-insara ħadu ġismu Ruma u difnuh fiċ-ċemiterju ta' San Kallistu. Tarif dwar San Ċiprianu. San Ċiprianu twilet f'Kartaġni fl-Afrika fis-sena 210. Għand familja pagana. Sar oratur famuż, kien qani u fuq kollox kellu karattru mżejjem b'ħafna virtujiet. Fis-sena 246 ħaddan il-Kristjaneżmu. Sa mill-bidu tal-konverżjoni tiegħu okkupa fil-Knisja ta' Kartaġni post prominenti minħabba il-pożizzjoni għolja soċjali li kellu. Sentej wara l-mamudija sar assis u sena wara, fis-sena 249, inħatar isqof ta' Beltu. Mexxa l-Knisja tajjeb ħafna, kien bniedem għaqli, għaref u maħbub mill-poplu. Meta Deċju beda l-persekuzzjoni tiegħu kontra l-insara fil-bidu tas-sena 250, Ċiprianu ma rjejx fil-moħbi, iżda żamm kuntatt mad-djoċesi tiegħu bl-ittri li kien jibgħat spiss. Wara l-mewt ta' Deċju, Ċiprianu reġa' lura lejn Kartaġni. Flimkien mal-Papa Kornelju irriżesta n-novizzjaniżmu u kien jilqa' lura fil-Knisja lil dawk li kienu ċaħduha fil-persekuzzjoni. Iżda sfortunatament ċaħat il-validità tal-mamudija mogħtija mix-xizmatiċi. Sa dan it-tant il-Papa miet, is-suċċessur tiegħu San Luċju miet martri f'inqas minn sena u San Stifnu wieħed li dan Papa 3 snin kien għoddu wasal biex jiskomunika lil Ċiprianu li kien baqa' jsostni l-opinjoni żbaljata tiegħu. Wara San Stifnu wieħed laħaq San Sistu II li fetaħ dijalogu ma' Ċiprianu, iżda ma tkomplix minħabba l-persekuzzjoni ta' Valerjanu, għax Ċiprianu kien eżiljat f'Kurubis fejn is-soldati qatluh billi qatawlu rasu fl-14 ta' Settembru tas-sena 258. Jista' xi ħadd jippretendi li qatt mhu se jiġi ikkritikat f'ħajtu? Biex ma niġux ikkritikati, irridu ma nagħmlu qatt xejn. Imma hekk ukoll insibu min jgħid li ma niswew għal xejn. Mela l-aħjaru li jekk xi ħadd jgħid xi ħaġa kontrina, ngħixu b'mod li n-nies ma temmenx dak l-għajdut. San Franċisk de Sales jgħidilna: ħanduru spiss lejn is-salib imqaddes u nanquh ma' qalbna. Ħanistruħu fid-del ta' din is-siġra qaddisa.
ħattu xejn ma jista' jagħmlilna l-ħsara kemm il-darba nibqgħu sodi fil-fema u nappartjenu kollna kemm aħna lill-Alla. Għalhekk tikkonfondix meta ssib ruħek fid-diffikultajiet, itħaq f'wiċċ l-għadu, inti qiegħed f'idejn l-Onnipotenti, għalhekk ħalli lill-Alla ikun il-qawwa u l-imħabba tiegħek. U x'insibu fl-Iskrittura f'Bin Sirak kapitlu 2 versi minn 6 sa 13 insibu dan. Għafda fil-mulej u jaqaf miegħek, żomm triqtek dritta u ttama fih. Intom li tibżaw mill-mulej stennew ħnintu u toħorġux mit-triq li ma tmorrux taqgħu. Intom li tibżaw mill-mulej qafdaw fih u ma jonqoskomx il-ħlas tagħkom. Intom li tibżaw mill-mulej ittamaw fi ħwejjeġ tajba, fil-għena ta' dejjem u fil-ħniena. Ħarsu lejn il-ġenerazzjonijiet ta' dari u waraw min qatt tittama fil-mulej u kellu għax jistħi, jew min żamm fil-biża' tiegħu u l-mulej ħallih waħdu, jew min sejjaħlu u l-mulej ma tax kasu, għax il-mulej tiġi ħasra u ħniena jaħfer id-dnubiet u jsalva fi żmien il-għawġ. Ħażina lihom ta' qalbhom maqtuwa u ta' jdejhom mitluqa u għal-midneb li jgħix ħajja doppja. Ħażina likom li qtajtu qalbkom għax bla fidi, bekk ma jkollkomx fejn tistkennu. Tgħiduli imma kif jista' wieħed ma jibżax quddiem il-martirju? Possibbli li San Kornelju u San Ċipriano ma biżawx? Skont Ġesu f'Luqa kapitlu 12 versi minn 4 sa 6 hemm ħaġa waħda biss li għandna nibżaw minnha. Ġesu jgħidilna dan. Dan ngħidilkom ħbib tiegħi, tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem u mbagħad ma jkunu jistgħu jagħmlu xejn iżjed. Ħanurikom jien minn min għandkom tibżaw. Ibżaw minn dak li wara li jkun qatlek għandu s-seta jixħtek ġol infern. Iva ngħidilkom minn dan ibżaw. Hawn Ġesu kien qed jirreferi għax-Xitan li jekk ma neqfulux bil-fidi ikompli waqqana fid-dnubiet mejta, ġifieri dnubiet gravi, li joqtlulna lil-ruħna billi itebbawna ibeduna minn Alla biex imbagħad ikkaxkarna miegħu fl-infern. Imma dawk li jasru lill-ġisem tagħna fir-realtà ma jistgħu jagħmlulna l-ebda ħsara għax ir-ruħ ma jistgħux imissuha, anzi, min jaħqarna ikun qed iżidilna il-merti u l-premju tagħna fis-sema. Forsi lilna mhux se jagħtuna l-martirju, imma jista' jkun li jkollna lil min jgħaddina minn martirji żgħar ta' kuljum billi joqgħod jinbixna jew jirridikolana għax aħna ta' Kristu. Lil dawn in-nies xi darba qatt nirringrazzjawhom għax huma l-akbar benefatturi tagħna u qed iqazzuna u jżidulna mal-glorja li qatt trid tidher fina. Dan hu kliem Kristu nnifsu f'Luqa kapitlu 6 versi minn 22 sa 23. Ħenjin intom meta minħabba bin il-bniedem in-nies jobodukom, jaqtawkom minn magħhom, jajrukom u jwarbu isimkom bħalli kieku kien xi ħaġa ħażina. Dakinhar li jiġrilkom hekk, ifirħu u aqbsu bil-ferħ għax araw ħlaskom kbir ikun fis-sema. L-istess għamlu missierjietom lill-profeti. U San Pawl ikompli jgħidilna f'Rumani kapitlu 8 versi minn 31 sa 39. Jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? Min se jakkuża l-mażulin ta' Alla? Alla stessu dak li jġustifikhom, min se jikkundannhom? Min se jifridna mill-ħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla. F'dan kollu aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabbna, għax jiena żgur la l-mewt u la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la żmien tissa u la li ġej, la setat u la l-għoli u lanqas il-font u ebda ħliqa oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Għalhekk it-tiġrib li ngħaddu minnu nistgħu wkoll noffruh bħala talba għal konverżjoni tagħhom jew ta' oħrajn.
imbagħad Alla li jara dan kollu iħallasna hu kif wedna. Għalhekk, għal dawk li qed jimxu f'fedeltà wara Kristu, xejn ma hu mitluf. Kollox huwa gwadan, kollox idur favur tagħna. Min għandu lil Alla fuq in-naħa tiegħu, minn min jew minn xiex għandu jibża. U inti, kemmi kbira u qawwija l-fidi u l-fiduċja tiegħek f'Alla li ħa il-martirju biex isalvak. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, intażil lil San Kornelju u lil San Ċiprianu u tajthom lill-poplu tiegħek bħala rajja biżla u martri qalbina. Bit-talb tagħhom għatina li nitqawwew fil-fidi u nibqgħu sħaħ sal-aħħar u li naħdmu bla qiegħda għall-għaqda tal-Knisja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.